fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa, aħna u nitolbu għal ħutna li bitqejt tal-idejn u talba tal-Knisja d-don tal-Ispiritu Santu illum isiru saċerdoti. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et intera pax hominibus, ole voluntatis. Benedicibus Tebe. Glorificamus Te. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Deus agnus Dei, Filius Pavatis. Qui tollis peccata mundi, suscipere deprecatione nostra.
nitolbu. U Alla intażilt lil Sammattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imlina bil-ferħ ta' mħabbtek u għodna mal-mażulin tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għalna, u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bat nindew il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsin lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi is-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sijon. Nagħtihom kuruna flok irmiet, żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-viestu, il-għana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Isejħilhom ballut tas-sewwa, imħawla mill-Mulej għal foħritu. Il-kelma tal-Mulej. Mal-gbarat tal-poplu, mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Flimkien. Faħru għaddeja tal-Mulej, faħru isem il-Mulej, ikun imbirek isem il-Mulej, min issa u għal dejjem. Flimkien. Min tluħ ix-xemx tanżula, ikun hemm faħħar isem il-Mulej, u li fuq il-ġnus kollha il-Mulej, is-seb tiegħu il-fuq mismawit. Flimkien. Minu bħal-Mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li l-isfel iħares fuq ismawiet u lejn l-art. Flimkien.
fam il-mizbla l-fajjar biex mal-gbara tiegħdu mal-gbara tal-poplu tiegħu. Flimkien. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem Pietru qam quddiem il-ġemma tal-aħwa li kien fiha b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom. L-aħwa jeħtieġ li jseħħ dak li nkiteb, dak li l-Ispirtu Santu ħabbar f'hom David fuq Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu sehmu f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi ħassir ħerba l-amara tiegħu ma jkunx hemm min jammar fiha u wkoll ħajoħdulu ħaddieħor ix-xogħol tiegħu. Jeħtieġ għalhekk li wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu lil mulej Ġesu għex fostna, ibda minn Mamudija ta' Ġwanni sal-lum li fih kien meħud minn magħna, ikun ukoll jixhed magħna għal qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Giuseppi imsejjaħ Barsaba u mlaqqam ukoll Ġustu u Mattija. U talbu hekk, mulej, int li taraf qlub kulħadd, uri li ma wieħed minn dawn it-tnejn int għażilt biex jieħu l-post ta' dan il-ministeru u tal-appostolat li ħalla Ġuda biex immur fejn kellu jmur. Imbagħad tefgħu ix-xorti li waqgħet fuq Mattija. Dan ħa post ma ħdax l-apostlu l-oħra. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Kom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom.
imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom. Jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li se jordnaw presbiteri. Xona Bela mill-parroċċa ta' San Pawl fir-Rabat. Hawn jien. Gian Claude Attart mill-parroċċa ta' Sant'Anna f'Witilajn. Hawn jien. Fra Robert Kalleja tal-Patrijiet Minuri Konventwali. Hawn jien. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob minnek li jintorna lil dawn ħutna għal ħidma tal-presbiterat. Taf jistħoqilhomx. Jina nixet li mill-istħarriġ li sar fuqhom fost il-poplu Nisrani u mill-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Blajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna nażlu lil dawn ħutna għall-ordni tal-presbiterat. Inroddu ħajr lill-Alla. Nistgħu nagħtuhom ċaċċita.
Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti u missieru jħobbu. Missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Jekk xi ħadd iħobbni. Eżiż diakni li l-mulejt jażilkom għall-ordni tal-Presbiterat. Il-mistoqsija li għamlilkom Ġesu illum kif jagħmel lil kull wieħed u waħda minna hija l-istess mistoqsija li jagħmel lil Pietru fuq ix-xatt tal-għadira ta' Tiberijade. Tħobbni inti? Jekk xi ħadd iħobbni. U minn din il-kelma ta' Ġesu nifmu li relazzjoni tagħna miegħu trid tkun relazzjoni ta' mħabba. Mhix relazzjoni ta' serviliżmu jew biża' jew sottomissjoni krudila u għamja, imma relazzjoni ta' mħabba. Nifmu wkoll li danu li jistenna minna. Jekk xi ħadd iħobbni, li nħobbuh b'risposta għal tant imħabba li rċivejna. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti. Il-ħarsin mhuwiex biss l-ubbidjenza, imma l-fatt li bix-xhieda tagħna aħna inwasslu il-kelma ta' Ġesu. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti. Li tħares hija li tobdi li tixet tal-kelma u twassala. Imma twassala bħala espressjoni ta' din ir-relazzjoni ta' mħabba. U allura f'kull kelma li twassal tidwi l-kelma ta' Ġesu u l-imħabba tiegħu għalina, l-imħabba tiegħek għalih. L-imħabba lejn Ġesu hija konferma ta' kemm iħobbna il-missier. Missieri jħobbu u aħna niġu u namru għandu. Hija ħaġa straordinarja di li Ġesu jikkonferma r-rieda ta' Trinità Qaddisa li tgħix fina. Li aħna nkunu amara ta' Alla, il-missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. U aħna ngħixu fih u fina. Il-mulej wedna difensur, avukat, konsolatur, l-Ispirtu Santu. U jiena nixtieq nitlobkom eżies diakni li dalwaqt jiġu ordnati saċerdoti li titolbu lill-mulej Alla biex intom tkunu difensuri tal-poplu tiegħu, avukati tal-poplu tiegħu, konsolaturi tal-poplu tiegħu. Qed jingħatalkom l-Ispirtu Santu li huwa id-difensur, l-avukat, il-konsolatur. U qed jimlikom bil-qawwa tiegħu u jibgħatkom biex tkunu intom ukoll quddiem Alla avukati tal-poplu, difensuri tal-poplu, konsolaturi tal-poplu.
il-mulej jagħtikom teżor kbir. U nitlobkom twasluh lill-poplu tiegħu f'kull nifs ta' ħajjitkom. Jiena nħallilkom is-sliem. Nagħtikom is-sliem tiegħi. Kemm hi kelma għażiża din li jgħidilna Ġesu, ma jgħidilniex biss is-sliem, jgħidilna is-sliem tiegħi. U biex jinsisti fuq din il-ħaġa li dak li qed jagħtina huwa sliem tiegħu, jgħidilna ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. U dan hawn misteru kbir fuq il-metodu li uġa Ġesu biex jagħtina l-paċi. Ejjew nifhmu x'qed jipprova jgħidilna meta jgħidilna l-paċi mhux se nagħtihulkom kif tagħtihulkom id-dinja. D-dinja twedna l-paċi u nibqgħu bidejna vojta. Mela żgur mhux se jagħtulna b'ingann. Mhux se jagħtihulna bit-triq għan-niżla ta' sodisfazzjon tal-egoizmi tagħna, tal-proġetti firħa tagħna. Imma il-paċi tiegħu jgħaddi mis-salib imqaddes. U għalhekk isir paċi li ma jingħatax kif tagħtihulna d-dinja. Aħna dan il-metodu ta' Ġesu nibżgħu minnu u bir-raġun. Imma ħafna drabi nitfixklu quddiem it-tbatija l-umiljazzjoni, id-nubiet tagħna. U ninsew li l-mulej ħerqan jagħtina l-paċi mhux kif tagħtina d-dinja, imma l-paċi tiegħu. Kif saba l-paċi Ġesu? Kif tajinna bil-misteru tas-salib tiegħu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet. U meta urihom il-pjagi tiegħu li kkawżajna aħna bid-dnubietna, id-dixxipli ferħu għax raw il-prezz tal-paċi tagħhom u l-paċi tal-umanità ma' Alla. Intom ministri tal-paċi ta' Ġesu, miksuba bid-demm imqaddes tiegħu bil-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet. U bħalma Mattija li qed niċċelebraw il-festa tiegħu intgħażel bħala xhud tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Hekk tridu tkunu intom. Xhieda tal-mewt ta' Ġesu li ġorru f'ġisimkom u f'ruħkom fil-misteru tal-obbedjenza u tal-umiljazzjoni, imma wkoll xhieda tal-qawmien ta' Ġesu fil-ferħ tal-qalb tagħkom, fil-paċi tal-ħarsa tagħkom, fis-safa tal-qalb tagħkom. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Kemm il-darba il-mulej meta jsejħilna bħalma sejjaħ il-profeti, bħalma sejjaħ lill-ommu biex tkun ommu, la tibżax, la tibżax. Illum il-kelma ta' Alla li nqarat fuqkom bi provvidenza ta' Alla tgħidilkom tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Jista' jkun li wieħed jaħseb li d-dinja hija ostili wisq, li s-saċerdot m'għadux rilevanti, li l-ħajja tagħkom hija ħajja moħlija, spiċċuta, mormija. U se jiġu, għax inkella nkun qed inqarraq bikom jekk ma ngħidilkomx, se jiġu mumenti ta' dlam u ta' konfużjoni. U nitlobkom tiftakru f'din il-kelma li l-Ispirtu ara fuqkom illum. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza.
Il-kelma tagħkom allura tkun espressjoni ta' dak il-kuraġġ li quddiem il-biża' u forsi b'riġlejn jirtrodu jafda fil-qawwa tal-mulej. Qedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta jseħħ temnu. Ġesu jgħid din il-kelma lejliet il-mewt tiegħu u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. U l-kelma li l-Ispirtu inissel fuqkom permezz tat-talb tal-Knisja llum iseħħ fil-ħin tiegħu. Il-mulej ried li tiġu ordnati saċerdoti fil-festa ta' San Mattija. Għandu jkollna devozzjoni kbira lejn dan l-Apostlu li ntażel bix-xorti. Imma għandna wkoll li konna devozzjoni kbira lejn sieħbu li ma ntażilx. Lejn Giuseppi, Barsaba, imsejjaħ Ġustu. It-tnejn kellhom il-kwalifiċi neċessarji. Huwa misteru kbir għaliex intażel Mattija u ma ntażilx Giuseppi. Min jaf kemm se jkollkom tgħaddu minn din il-mistoqsija fil-ħajja tagħkom bħala saċerdoti. Intom u tobdu lis-superjuri tagħkom, lill-Isqof Djoċeżan jew is-superjur leġittimu, u tgħid għax għażel il dak u mhux lili. U din hija ħaġa li ngħaddu minnha l-koll. U għalhekk fil-festa ta' San Mattija infakru wkoll lil min ma ntażilx, lil Giuseppi, għax għandna ħafna devoti tiegħu fil-Knisja. U d-devozzjoni kbira li San Mattija, aħna l-Maltin għandna bżonn nifhmu iżjed għaliex meta nagħmlu l-apostli aħna qatt ma npoġġu l-Pawlu minn floku. M'hemmx apostolat bħalissa tħallsux lejn l-artal. Ma fit-tradizzjoni Rumana il-post ta' Mattija tajnih il-Pawlu. U dan huwa misteru ieħor. Misteru ieħor. U ftakru f'din il-ħaġa biex jiġri x'jiġri bil-mandati li tirċievu, bid-gerfix li jkun hemm fl-ubbidjenza li tirċievu, ma titilfux il-paċi. Titilfux il-paċi. Intom il-ħarsa tagħkom tkun fuq Ġesu. Fuq Ġesu. U fil-konfużjoni tad-dinja u d-gerfix tal-bnedmin, inkluż tal-isfijiet, intom tridu tarfu li Alla li taħdem b'mod tas-sew stramb. Imma tmexxi. U hekk la titħawdu, la titbeżżu, ikolkom dik il-paċi li wieħed Ġesu. Li mhux se jagħtilkom kif tagħtilkom id-dinja bil-fruwa tagħha, bil-vanità vojta tagħha. Imma se jagħtilkom taħt id-del tas-salib. Nitlobkom ukoll li għall-poplu ta' Alla tkunu dejjem aħbar tajba. Evanġelju. Nitlob fuqkom li meta jisimgħu li ġej Fader ma jieħdux qatt għan-nies. Imma li twasslu it-toma tal-Evanġelju
li kif fi spjega tant tajjeb il-Papa Franġisku hija t-toma tal-viċinanza, tal-kompassjoni, tat-tenerezza. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti. Din il-kelma tal-ħniena li llum mingħajr mertu tagħna se tintalab fuqkom u titrasformakom. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti. Eżis u lidi, qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tal-presbiterat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom taqdu bla għeda l-uffiċċju tas-saċerdozju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tirgħu il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isqfijiet. Tridu intom taqdu bil-għaqal u kif jixraq il-Ministeru tal-Kelma fix-xandir tal-Evanġelju u fit-tifsir tal-fidi Kattolika. Tridu intom tiċċelebraw bil-fedeltà il-misteri ta' Kristu skont it-tradizzjoni tal-Knisja, speċjalment is-sagrifiċċju tal-Ewkaristija u s-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, għat-tifħir ta' Alla u tqaddis tal-poplu Nisrani. Tridu intom flimkien miegħi titolbu l-ħnina ta' Alla għall-poplu fdat lilkom. Intom tħarsu bla għeda il-kmandament li titolbu dejjem. Tridu intom tingħaqdu dejjem aktar ma' Kristu il-Qassis il-Kbir li tali nnifsu lill-Missier bħala vittma bla tebalina u li flimkien miegħu tikkonsagraw ruħkom lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twiet rispett u obbedjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem.
Twijat rispett u ubidjenza lili u l-suċċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassal tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u l-suċċessuri tiegħi. Iva nwiet. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassal tmiem. Nitolbu eżis lill-Missier Alla li jista' kollox biex fuq dawn il-qaddija tiegħu li hu ħatar għall-ordni tal-Presbiterat ikattar id-doni tas-sema. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Adisa Maria o Malla. San Michiel. San Juan Battista. San Giuseppe. Sant'Anna o San Joaquin. San Pietro, San Paolo. Sant'Andrea. San Juan. San Giuda Taddeo. Santa Maria Maddalena. San Stefano. Sant'Ignazio d'Antiochia. Santa Perpetua o Santa Felicità. Santa Agnese. San Girgol. San Giovanni 23. San Paolo Sitta. San Giovanni Paolo Tini. San Cirillo, San Metodio. Santa Atanasio.
San Basilio, Santo Estin, San Martin, San Carlo Borromeo, San Benedetto, San Francesco, San Domenico, Sant'Ignazio da Loyola, San Francesco Saverio, San Giuseppe da Copertino, San Massimiliano Maria Kolbe, Sant'Antoninta Padova, San Filippo Neri, San Juan Maria Vianney, San Pietro Giuliane Mar, San Juan Bosco, San George Preca, Santa Chiara, Santa Caterina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Beata Deodata, Beato Nazio, Addis incollata alla, Urihni namana, min kuldeni, min kuldnu, mil meuta deiem, blincarnazioni tiec, bil meutul aumentiec, bil migiata l'Espirito Santo, Mexxi l-Knisja tiegħek u ħarisa. Żomm il-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja fir-rabta mqazza tiegħek.
Birek dawn il-mażulin tijek. Birek u qaddes dawn il-mażulin tijek. Birek qaddes u konsagra dawn il-mażulin tijek. Ibat ħaddima ġodda għal ħsad tijek. Għati paċi u ftehim tassew lil popli kollha. U riħnina ma' kull min mġarrab. Għawina u ħarisna fis-servizzi mqaddes tijek. Ġesu iben Alla l-ħaj. Kristus mana. Kristu il-qattalba tagħna. Ismana nitolbuk mulej Alla tagħna u sawwa bil-barka tal-Ispirtu Santu u l-grazzja tas-saċerdozju fuq dawn il-qaddija tiegħek li aħna qegħdin nirresqu quddiem il-ħarsa tiegħek biex ikunu konsagrati. Ibqatihom dejjem u bil-kotra dak li qed tagħtihom issa. Bi Kristu Sidna.
Kun maħna mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, minnek id-dinjità li għandu kull bniedem, intqassam il-grazzi kollha. Bik kollox jimxi l-qoddim, kollox jitqawwa. In biex issawwar poplu saċerdotali fiħdanu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tqassam f'ordnijiet diversi il-ministri ta' Kristu ibnek. Sa minn żmien il-patt il-qadim briti mistiċi twaqfu l-uffiċċji u kottru. Għalhekk meta qed lil Mosew lil Aaron biex imexxu u jqazzu l-poplu, għażilt irġiel oħra ta' dinjità u grad inqas minnhom biex imseħbin magħhom jgħinuhom fil-ħidma tagħhom. Hekk fid-deżert inċerrit l-ispirtu ta' Mosè fir-ruħ ta' 70 raġel bil-għaqal biex hu bil-għajnuna tagħhom seta' jmexxi aħjar il-poplu tiegħek. Hekk ukoll inċerrit fuq Aaron il-milja tas-saċerdozju ta' missierhom biex seta' jkun hemm qatt biżżejjed ta' qassisin skont il-liġi għas-sagrifiċċji fis-santwarju li kienu xbija udell tal-ġid li kellu jiġi. Fl-aħħar nett imbagħad missier qaddis intbagħat fid-dinja lil ibnek lil Ġesu l-Apostlu u l-Qassis il-Kbir tar-reliġjon li nistqarru. U bl-Ispirtu Santu offra lilu nnifsu lilek bħala vittma safja u sieħeb fil-missjoni tiegħu lill-Apostli imqazzin fil-verità. U żittilhom bħala sħabhom irġiel oħra biex ixandru jwettqu l-ħidma tas-salvazzjoni fid-dinja kollha. U issa lilna wkoll dgħajfin kif aħna. Għatina n-nies li neħtieġu biex jgħinuna, aħna u naqdu s-saċerdozju apostoliku. Għati nitolbuk missier li tista' kollox. Id-dinjità tal-ordni tal-Presbiterat lil dawn il-qaddejja tiegħek. Ġeddet fihom l-ispirtu tal-qdusija. Għamelu Alla li jibqgħu u jilqgħu minn għandek l-uffiċċju tat-tieni grad u jożżuh u jżommuh għal dejjem. U bl-eżempju ta' ħajjithom idaħlu r-rażan fl-imġiba. Jella jkunu ħaddiema tajbin li jaħdmu id fit mal-ordni tagħna biex it-talim tal-Evanġelju biex xandir tagħhom jagħmel bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kotra ta' frott fi qlub il-bnedmin u jasal sa truf l-art kollha. Ħajkunu flimkien magħna amministraturi fidili tal-misteri tiegħek biex il-poplu tiegħek jiġġedded bil-ħasil ta' tweli ġdid fil-Magħmudija u jkollu l-ikel tar-ruħ mill-artal tiegħek u l-bnibbin jiksbu mill-ġdid il-ħbiberija miegħek u l-morda serħan u faraġġ fil-mart tagħhom. Ħajsieħbu magħna biex jitolbuk tħenn għall-poplu fdat lilhom u għad-dinja kollha. Hekk il-ġnus jinġemgħu il-koll flimkien fi Kristu u jsiru l-poplu wieħed tiegħek li jilħaq il-milja tiegħu fis-saltna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-Mulej Ġesu Kristu u l-Missier li l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek. Ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek. Ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla. Il-Mulej Ġesu Kristu li l-Missier dilku bl-Ispirtu Santu u l-qawwa iħarsek. Ħatqaddes il-poplu Nisrani u toffri s-sagrifiċċju lill-Alla.
Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Ilqa l-offerta tal-poplu qaddis li se ssir lill-Alla. Ifhem sewwa dak li se tagħmel. Fassal ħajtek fuq dak li se jkollok fidejk. Għamel li ħajtek tkun tixbaħ il-misteru tas-salib ta' Kristu. Il-paċi miegħek. Il-paċi miegħek. Il-paċi miegħek ibni.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerti li bil-qima kollha l-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax intrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sissien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda ta' ħajja fis-sewwa. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum ridthom tagħmilhom presbiteri tal-Knisja tiegħek. Ftakar ukoll fil-kleru kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu Mattija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubit ta' dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Waħda u ruħi tkun.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Litorno. Xered dejjem mulej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Appostu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saldna tad-dawl bi Kristu Sidna.
ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum li matula ġew ordinati 4 saċerdoti ġodda. Illum inżammu b'mod speċjali fit-talb tagħna lil Dun Xonabela, Dun Jean-Claude Attard u Patri Robert Kallija, kif ukoll is-saċerdoti kollha. O Marija, idħol għas-saċerdoti biex jikbru fil-qdusija, ixandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ, jiċċelebraw is-sagramenti bil-ferħ u jkunu qalb il-poplu tal-Alla. Infakkarkom li għada fil-għodu l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra l-Quddisa tal-Ħadd mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.